L-Università ta' Malta m'għamlitix fl-lista ta' 53 università meqjusa bħala l-aqwa f'dak li għandu x'jaqsam ma' kwalità. B'hekk pajjiżna hu l-uniku mill-istati membri ġodda tal-Unjoni Ewropea li mhux rappreżentat. Dan joħroġ minn lista bl-isem ta' The Best Universities in New Europe ippubblikata minn Times Higher Education. New Europe kienet qed tifhem dawk il-pajjiżi li jissieħbu fl-Unjoni Ewropea mill-ewwel ta' Mejju 2004 il-qudiem. 13 b'kollox fosthom Malta u li jinkludu lill-Estonja, Ċipru, Repubblika Ċeka, l-Ungerija, il-Polonja, is-Slovenja, il-Litwanja, is-Slovakkja, il-Latvja, il-Bulgarija, ir-Rumanija u l-Kroazja. F'dak li għandu x'jaqsam ma' Malta, ir-rapport jgħid hekk: Institutions from across 12 of the 13 newest EU member states make the list, only Malta does not. Dan il-falliment iġib memorji ta' dak li kiteb il-Ministru Owen Bonici 7 snin ilu meta kien il-kellim tal-Oppożizzjoni Laburista għall-edukazzjoni ogħla, l-Università, ir-Riċerka u l-Kultura. Fl-4 ta' Mejju 2011 f'artiklu fit-Times of Malta bit-titlu Malta Needs a Better University, fl-oktax riċetta kif l-Università tagħna kellha titjib u tikseb riżultati aħjar, kien qal li jeżistu 3 benchmarks importanti biex tanalizza kemm università tkun sejra l qudiem. Dakinhar Owen Bonici kien ikkwota lill-istess Times Higher Education li llum ħallit barra lill-Università ta' Malta mill-lista tal-aqwa universitajiet Ewropej.